Nilqgħu komentani parti ta' dan il-programm hija għandi fil-bidu tal-ewwel sessjoni rajna kif Ġesù huwa r-rajt tajjeb u r-rajt tajjeb joħsieb in-naċ tiegħu u rajna in-naċ. Hawnhekk għandi mistoqsija oħra Fader fejn jgħidulna Ġesù jgħid li jaf in-naċ tiegħu u n-naċ tiegħu jafu lilu. X'kuntest fija din is-sentenza? Ġesù jitkellem minn din relazzjoni personali illi hu bħala raj għandu magħna l-bnedmin hemm qabli ma naġa'. U jiet jitkellem minn dan l-arfien tiegħu tagħna u tagħna tiegħu. Issa importanti li meta qed nitkellmu minn Ġesù jafna u aħna nafuh fil-Testament il-ġdid fil-Bibja ma jfissirx li jiena naf dwaru. Fina fini, nistan kun naf ħafna dwar il-Papa Ġwani Pawlu t-tieni. Għax smajt, rajt, studjajt. Prim ma nafx lilu, jien pala Hayden, jien qatma tqajt miegħu personalment. Issa aħna għandna bżonn nagħmlu daqsxejn ftit din qabża u distinzjoni għaliex meta Ġesù jitkellem li hu jafna li aħna nafuh, mhux qed jitkellem minn għarfien tal-moħħ, għarfien tal-istudju, għarfien li jien tiqrajt, għarfin li jint tallimt il-mużow, tallimt l-iskola, smajt program fuq il-radio, fuq il-television, forsi dal-program sess, omelija li jinti tisma fil-qudisa, katakesi li tisma f-komunità, tok li tisma f-prayer meeting. Mhuwiex xtaf dwaru, imma din il-qabża li tiġi bil-qawwa tal-Ispirtu Santu mhux bil-qawwa tagħna, tiġi f'kuntest li aħna nixtiequha li l-Ġesù nagħmlu l-esperjenza ħajja tiegħu li jiena nafu għaliex jiena doqtu. Li jiena nafu għax jiena ltqajt miegħu. Jiġifieri kieku kelli nistaqsikom mistoqsija eżisti. Kieku xi ħadd jiġi kelli jgħidlek ara, Ġesù mhux veri eżista. Inti xi tkun ir-reazzjoni tiegħek? X'għaddi minn moħħok u minn qalbek? L-isbaħ risposta tkun eżisti jgħid. Jekk inti tibqa' fil-paċi u għax inti doqt il-Ġesù f'ħajtek għamilt esperjenza ħajja tiegħu. Ħadd ma jikkonvinċik illi Ġesù ma jeżistix. Għaliex Ġesù mhux persuna tal-istorja tal-fejn se ngħidu. Lis noqogħdu niddiskutu minnu nitkellmu dwaru dwar il-Bibja eċetera. Imma x'qam il-mod Ġesù ħaj illum. U għax huwa ħaj illum aħna llum nistgħu niltaqgħu miegħu. U din hija l-ikbar ġennata illi aħna għandna bħala nsara. Hija l-iktar ħaġa li mhux nisrani di ma ċċettajiex. U jekk aħna nsaraw din għadna ma fimnijiex, eżisti ma nħadu xalina, għanna bżon nimmaturaw ftit fl-ħajn stranija tagħna. Għaxak li għamilna nitsara l-ewwel qabel kollox aħna, mhuwiex illi ma nagħmlux xi dnub, illi ngħidu eżattament dak li hu tajjeb u nagħmlux dak li hu ħażin, frankament anke tista' ma tkunx nisrani. Tista' tkun Musulman u tgħix ħajja tajba, tista' tkun Buddista u tgħix ħajja tajba, tista' tkun New Ager u tgħix ħajja tajba, tista' tkun Atheju u tgħix ħajja tajba. Dak jagħmilna nsar aħna kemm aħna doqna l-mulej, kemm aħna minn esperjenza ħajja ta' Ġesù fil-ħajja tagħna, kemm aħna ċċettajnih biex ikun is-Situ s-Salvatur ta' ħajjitna li aħna nafuh mill-qalb. Hija esperjenza interjuri fil-qalb tagħna. Esperjenza li jagħtina l-Ispirtu Santu. Li anke l-apostli jeżisti jgħid kellhom bżonn jagħmlu din il-qabża bil-qawwa tal-Ispirtu. L-apostli kienu jafu l-Ġesù fil-ġisem waqt li għex it-tliet snin magħhom. Però laqqas dik l-esperjenza ma kienet biżejjed biex għamlithom disċipli radikali tiegħu li tant għarfu kemm uħobbu li kienu lesti jmutu martiri għalih, kellhom bżonn jiġi Pentekoste, il-qawwa tal-Ispirtu Santu fil-ħajja tagħhom. Dan l-arfien allura jeżisti jgħid nerġa' ngħid mhux l-arfien intellettwali. Huwa l-arfien tal-qalb li l-Ispirtu Santu jista' jagħtina. U minn hawnhekk jeżisti jgħid dwar dan l-arfien joħorġu żewġ ħa ngħidlek enfasi li aħna jista' jkollna fil-Knisja fil-ħajja tagħna. Jekk aħna l-arfien nikkonkludu li huwa head knowledge ħaġa tal-moħħ, allura l-enfasi jkun fuq it-tagħlim. U ċertament għandna bżonn it-tagħlim eżisti jgħid. San George preka fuq din il-gżira għażiża tagħna Malta kien profeta fuq din ir-realtà. It-tagħlim lajn ta' gunġid kien uħob jgħid u tagħna soċjetà biex tallimna. Però t-talim eżisti jgħid huwa aspett wieħed. Ma t-talim irid ikollna l-esperjenza. U allura anke hawnhekk fil-Knisja eżisti jgħid llum il-ġurnata
mhux biss l-enfasi tat-tagħlim rridu nagħmlu, imma rridu nagħmlu l-enfasi li aħna jista' jkollna il-mumenti li aħna mhux biss nitgħallmu imma nduqu u naraw kemm hu tajjeb il-mulej. Il-laqgħat li aħna organizzaw hija one day sisijiet darba fix-xahar propju għandhom dan l-iskop. Illi mhux tant tagħlim dwar Ġesu, imma n-nies li jiġu u jduqu jesperjenzaw lil Ġesu. Jesperjenzaw fil-kelma, jesperjenzaw fil-Ewkaristija, jesperjenzaw fil-maħfra, fil-mħabba, fil-fejqan spirituali, il-fejqan emozzjonali, il-fejqan fiżiku li Ġesu jagħti. Ċe hija din l-esperjenza tiegħu, l-esperjenza ħajja tiegħu, hija din ir-rapport u relazzjoni li Ġesu li tieħloq magħna. Eżisti jgħi, ejjew nitolbu, ejjew nixxenqu, ejjew nitolbu l-grazzja. Ejjew nattendu postijiet fejn aħna nagħmlu l-qabża milli nkunu nafu dwar Ġesu għalli nsiru nafu lil Ġesu. Din hija l-qabża li tagħmel l-imħabba. In-nies li inti qatt ma doqthom ma tafx jiġifieri jħobbuk u laqas taf jiġifieri tħobbhom. In-nies li taqra dwarhom li tafhom il-bott, taf xi ħaġa dwarhom, taf il-fatti tal-ħajja tagħhom. Imma ma tafx lilhom. Issa biex tħobb u tkun maħbub, mhux dwar il-persuna ti tkun taf imma lil persuna. U minn hawnhekk nixtieq inħu spunt iżisti għaliex xi drabi, mhux speċjali fil-ħajja ta' żwieġ, aħna nistgħu nagħmlu rivers tal-proċess. Meta inti fil-bidu tibda tinnamra tħobb il xi ħadd, ikun jinteressak li inti ssir taf lil persuna. Imma jista' jkun mal-medda ta' snin fuq iż-żwieġ tagħna iżisti jgħid. Nieqaf mill-persuna u nkun naf dwara, okej, naf fi x'inhet tolqot, fi x'inhet qum, fejn qed tmur ix-xogħol, x'qed tagħmel, imma din l-imħabba dal-kuntatt personali, din relazzjoni personali fiż-żwieġ tibda tonqos għal raġuni differenti. Bħal m'eżistej fir-relazzjoni tagħna ma' Alla, mhux li nkunu nafu dwar Alla ma nkun nafu lil Alla, anke bejn itna l-bnedmin, mhux li nkunu nafu dwar xulxin ma li nsiru nafu lil xulxin. U jekk tinsabu f'sitwazzjoni fejn iż-żwieġ tagħkom huwa li tafu dwar il-xulxin, però bejnietkom m'hemm xejn, ħudu din l-opportunità eżisti. Anke l-laqgħa li ħanafża lejn aħħar ta' dal-programm. Ħalli tiġu iktar flimkien. Ħalli tistgħu l-qalb tagħkom terġa' mhux l-imħuħ jintaqgħu biss, imma l-qlub jerġgħu jintaqgħu fil-ħajja tagħna. Kemm għandna bżonn li kif Ġesu jafna u aħna rridu nafuh għajk inkunu bejnietna. Ħanuża din metafora ftit, il-qlub tagħna kemm faċli jkunu mbeda minn xulxin. Naħdmu flimkien u qalbna l-bott. Ngħixu taħt saqaf wieħed u qalbna l-bott minn xulxin. Kemm hija faċli biex jiġrilna hekk. Anke fil-Knisja, anke fil-komunitajiet tagħna eżisti, anke ta' komunità reliġjużi. Nistgħu nkunu qrib xulxin u l-bott minn xulxin fl-istess mument. Ġesu ġie jaqgħad il-qlub tagħna. Meta taraw il-logo ta' Jowandi, anke t-tarf bħalissa fuq it-television tal-programm, hemmhekk taraw lid li qegħdin jaqbdu jmissu l-xulxin. Hekk il-mulej iridna assisti jgħid. Iridna mmissu l-xulxin. Il-persuna li inti taf hija l-persuna li tidħol f'intimità magħha. Ejjew ma nibżawx inkunu qrib xulxin u mhux nibqgħu nżommu distanza minn xulxin kemm Alla u anke bejnietna. Fader, Ġesu, fil-Vanġelu jgħidilna li Ġesu jgħid li hemm oħrajn li mhumiex fil-merħla u jeħtieġ li dawn nġibhom fil-merħla tiegħi. Dawn l-oħrajn min huma? Ġesu meta jitkellem ir-raj tajjeb, interessanti li ma jiffokax biss mill-merħla li diġà qiegħda ssegwih biex ngħidu hekk. Imma bħala raj tajjeb jinteressah minn oħrajn li għadhom mhumiex din il-merħla. Għax jekk huwa raj ta' kulħadd. Issa fil-kuntest li Ġesu kien qed jgħid dan il-kliem, għal min kien qed jirreferi l-ewwel qabel kollox. Mela il-merħla kienet il-poplu ta' Iżrael, il-poplu li Alla kien għażel biex ikun il-poplu tiegħu. L-oħrajn kienu daw kollha li ma kinux lut, li ma kinux parti mill-poplu tal-patt li Alla għamel ma' Abraham, ma' Isaac, ma' Jacob u l-aqwa wieħed ma' Mosè. Allura Ġesu qed jgħid isma' dan il-poplu, din il-komunità ma tistax tingħalaq fiha anfisha, imma għaliex Alla warraj ta' kulħadd trid tinfetaħ biex issa anke l-ġentili, l-pagani dawk li mhumiex lut, ikunu jistgħu jidħlu huma wkoll fih dan
il-poplu tagħlaq u din kienet parti mill-sfida kbira tal-poplu Ludi u anka tal-Knisja imbagħad. Il-Knisja wkoll fil-bidu tagħha f'Pentekoste min kienu l-ewwel nies li saru disċipli ta' Ġesù saru nsara f'Pentekoste kienu l-Lut. Però mbagħad il-Knisja bdiet tiskopri li l-Spirtu Santu kien qed jinbutta biex anka dawk li ma kienux Lut jistgħu jsiru nsara. Tant huwek li qamet kwistjoni imma daw il-ġentili, daw li mhumiex Lut, il-pagani li jsiru nsara jridu jsiru Lut l-ewwel jagħmlu ċirkonċezzjoni, imbagħad insiru Sara minn qaliva, minn qalle, imbagħad insomma, kienna l-ewwel konċil ta' Ġerusalemm u qata' dil-kwistjoni. Il-punt imma huwa li l-Ispirtu tagħlaq jinbuttana biex kulħadd jidħol taħt il-kappa ta' Kristu. Għax Ġesù jrid il-kulħadd. Issa aħna wkoll fiż-żminijietna jridu nistaqsu min huma daw in-naċ l-oħra lil mulej qed isejjaħ biex ikunu merħla waħda taħt raj wieħed. Jiena naħseb iżisti li l-ewwel dawk li l-mulej qiegħed isejjaħ huma dawk li xi darba kienu fil-merħla u telqu. Mhux dawk li qatt ma kienu wkoll, ħanġu għalihom dawk. Imma l-ewwel dawk illi kienu fil-merħla u telqu. Meta Ġesù jibat l-apostli fuq l-ewwel missjoni tagħhom fil-Vanġelu skont San Matteo, jgħidilhom taqbdux triq il-pagani imma l-ewwel morru fitxu in-naċ il-mitlufa ta' dar Iżrael. U naħseb din eżisti hija kelma li anka tot talina li Ġesù ir-rajt tajjeb lilna llum qed jgħidilna. Morru fitxu l-ewwel in-naċ il-mitlufa tal-Knisja, ċeq dawk li xi darba kienu magħkom u issa mhumiex hemm, dawk li xi darba kienu jiċċelebraw l-Ewkaristija magħkom, issa mhumiex hemmhekk. U din għandna nixtieq noħodha fuq livelli differenti. L-ewwel ħaġa jeżisti jgħid laqdiet u l-movimenti, il-komunitajiet ġodda tal-lum, illi min jaf kemm uħud minnkom 30 sena ilu, 25 sena ilu, 20 sena ilu fil-komunità tiegħek, fl-għada tiegħek, fil-prayer group tiegħek, kien hemm nies li llum telqu. Telqu għax huma mwġajn, telqu għax mhumiex mifhuma, telqu għaliex għaddew minn żmien ibes u ma sabu s-sapport mill-komunità, telqu għaliex xi ta' ningannhom, telqu għaliex ħawdu xi waħda u qathom qalbhom li Alla jista' jaħfrulhom jaċċettahom lura, telqu għaliex xebgħu, telqu x m'eridux jafu, telqu x'midhomx jemnu, telqu l-punt li telqu. Aħna eżisti jgħid, u speċjali f'daw il-gruppi u l-qdiet illi konti daqshekk qrib xurxin, ma neħdux l-attitudni hekk. X'qed nagħmlu eżisti, anke jekk għadda snin nista' nagħmel proposta. Int li qed tmexxi prayer group, ma nafx hix. Tista' tagħmlu xi kuntant hekk fl-iskejjel jiena ġieli niġġistedina, pereżempju sħabbi tal-iskola li 20 sena ilu konna sixth form, issin reunion, nerġu niġbru kulħadd, mhux bil-forz biex nerġu nibqgħu flimkien, imma niġu flimkien iċċelebrajna l-memorja, affarijiet sbieħa minna parti. Nistgħu nagħmlu xi dawn ir-reunions anke fil-Knisja aħna. Illi nsibu momenti nies li xi darba kienu mhux bil-forz biex jerġgħu jkunu fl-għaqda li kont fiha, imma ġejna flimkien. Ftakarna fil-mumenti sbieħ, ftakarna fil-mumenti qiebsa. Għandna bżonn eżisti għaliex qegħdin nisfaxxaw xi drabi. Qegħdin kulħadd jinqata' ar-rasu. Nistgħu nerġgħu nistiednu dawk li xi darba kienu leaders f'dan il-komunità. L-istess dinha fil-kunsilli parrokkjali, fil-parroċċi tagħna. Nies li xi darba kienu jagħtu servizz u għal xi raġuni m'għadhomx. Ejjew naraw kif xi mod nistgħu nerġgħu niġu flimkien. Mhux bil-forz biex kulħadd jerġa' jagħmel li kien qed jagħmel, però da jista' jkun mument ta' maħfra, jista' jkun mument ta' rikonċiljazzjoni, jista' jkun mument ta' għaqda. Eżisti jgħid. L-istess imbagħad għandna dawk li ma jridux jafu bil-mulej, jiena ngħidilkom ħaġa llum. Vera jeżisti numru ta' nies li nqataw mir-realtà tal-Knisja u meta nitkellmu b'dan il-mod nixtieq inkun ħafna ċar. Għax id-drabi għandi feeling u kif ġiet qabel nista' nkun żbaljat illi meta nitkellmu minn nies li nqataw mill-Knisja, issa qegħdin nitkellmu minn xi klabb, minn xi partit politiku li tilef it-tesserati tiegħu u rrid jara kif jerġa' jġibhom biex ikun partit b'saħħtu. Damman meta nirraġunaw anke b'dan il-mod fil-Knisja jew dwar il-Knisja, żbaljati. Żbaljati. L-ewwel ħaġa jiżisti jgħid, jiena ma naħsibx li kull min inqata ngħidulna qata' mill-Knisja fil-verità nqata' mill-Knisja. Ċerti nies inqataw mill-prattika reliġjuża, mill-quddies, mill-qrar, etc. Però ma jfissirx li fil-qalb tagħhom dawn inqataw minma Ġesù. Ma jfissirx li fil-qalb tagħhom dawn inqataw anke mill-Knisja.
ma jfissirx, jina l-esperienza tiegħi turini li anka minn nies li nqataw fil-verità, mhux għax inqataw, fil-verità għax għaddew minn sitwazzjoni fejn naf jien. Saċerdot ħatafhom, skandlu fil-Knisja, xi ħadd ħawaġġ xi ħaġa. Allura, fil-verità dawna qalbhom għadha hemm, però iħossuhom jew il-Knisja mhix tifhimhom, jew il-Knisja mhix rilevanti, jew huma mhumiex jifhmu l-Knisja wkoll, għax din ngħidwa wkoll għax sekundant, saret klixxe. Knisja mhux rilevanti, knisja ma tifhimniex, imma jista' jkun bil-magħlub ukoll inti m'intix tifhem fil-ħajja, jiġifieri irridu daqsxejn ftitum il-kamel ġiex naħat, kemm fit-tmexxija u kemm aħna l-kol kemm aħna. Imma għax l-aħħar mill-aħħar hija dwar Ġesu l-Knisja. Il-Knisja dwar Ġesu u aħna ma ristgħux nirroġnaw dwar il-Knisja bħalissa xi klab. Jiena nqies li anke min inqata' għandi dubi kemm inqata' ġenwinament u vera fil-verità. Imma kien hemm ċirkustanzi li ssib li meta toqgħod bil-qiegħda man-nies u titkellem b'ħafna paċenzja. U ma stess jaslu għalija kemm ma fimx, kemm għalmuniex tajjeb, kemm kont naħsibha differenti. Jien personalment nara diversi nies li jiġu lura u jagħmlu esperjenza sabiħa tal-Mulej Ġesu. Allura dan iżisti jgħi, aħna nadmiru obbligu li nagħtu każ il dawn ħutna iżisti jgħi li forsi baqgħu wafqu milli jippratikaw ir-reliġjon imma fil-qalb tagħhom għandhom. Ejjew ma nibżawx noħolqu opportunitajiet ta' dialogu li nisimgħu. B'ħafna umiltà, opportunitajiet li naħfru li nkunu maħfura xi drabi fejn saru ċerti żballi. Eżisti il-Knisja hekk hi magħmula minn bniedem dajfa, fejn għandek nies dajfa għandek l-iżballi, però aħna għandna ħin natalla li tmur lil hinn mill-iżballi kollha li jista' jsiru. Ix-xewqa tal-Mulej hija li jarana flimkien. Inti ma tistax toħloq Alla kif trid inti. Inti ma tistax tivvinta l-Ġesu kif tridu inti u kif iridu jien. Ix-xewqa tal-Mulej jarana flimkien, aħna nħobbu daqshekk il-Mulej li lesten ikunu flimkien anka bid-differenzi kollha ta' bejnietna ġara ġara fil-passat. Iva Fader, il-Vanġelu jsemminna ir-raj. Ir-raj jagħtana llum huma s-saċerdoti. Kif inħarsu lejhom is-saċerdoti, Fader? Kif għandna nħarsu lejhom? Nixtieq li nagħlqu fuq dan il-punt u għax il-ħin qed jaħrab il-programm wasal biex jispiċċa. Ġifier meta jitkellmu minn Ġesu r-rajt tajjeb, eċetera. Is-saċerdoti għalina huma rajja. Huma rajja tad-demm u l-laħam, per huma rajja magħżula minn Alla. Nixtieq nipproponi ftit il San Franġisk kif kien iħares lejn is-saċerdoti fi żmienu. Fi żmien San Franġisk, is-saċerdoti kellhom tliet dnubiet partikolari. Waħda kienet is-simonija ngħidula, ġifieri kienu jagħmlu xi affarijiet għall-flus. L-oħra kienet il-konkubinaġġ, jiġifieri relazzjonijiet ma' nisa. U t-tielet dnub tas-saċerdoti fi żmien San Franġisk kien l-investitura lajkali, ġifieri min kien isir saċerdoti jew sqof eċetera, kien ikun appuntat miċ-ċivil ħanejda kofa, mill-gvern, mhux mill-Knisja. Is-sistema kienet hekk, dawk kienu tliet nuqqasijiet tal-Knisja u speċjali tar-rajja fi żmien San Franġisk. San Franġisk kellu żewġ għażliet wara li ltaqa' ma' Ġesu u qallu mur sewwi l-Knisja tiegħi. Jew li joħroġ u jattakka l-saċerdoti u l-Knisja. Jew inkella jħobba u bl-imħabba jibdel il-Knisja minn ġewwa. U aħna hekk iridu nkunu llum. Aħna l-kol imsejħin li nkunu Franġiskani llum il-ġurnata. Illi ngħixu fl-ispirtu ta' San Franġisk, illi ħabb il-Knisja anka quddiem id-djufija tagħha. Li ħabb ir-rajja anka quddiem id-djufija tagħhom. Ħajtikom ftit eżempju kif kien jagħmelha Franġisku din. Kien qed jgħid jekk jidhirli San Lawrenz. Għaxu kien diaknu, kien ħobbis għal-Lawrenz diaknu, u kien l-għildaj u d-diritt tal-Qaddisinu ta' Ġesu San Franġisk. U nara saċerdot mid-neb, l-ewwel imur insellem is-saċerdot mid-neb, u mbagħad imur insellem San Lawrenz. Kien jagħtihom din l-imħabba, għaliex anke jekk saċerdot naqas, mhux l-imħabba titbidlu bħal meta nonqos jien u donqos jien, mhux l-imħabba titbidilna, mhux inħorġu nikkritikaw niġġudikaw. Jiġifieri din importanti, jekk xi ħadd tħossu, jekk tħossok li inti mweġġa minn xi saċerdot ta' sissija u sisoħti, nipproponilek il-figura ta' San Franġisk. Itlob għal dak is-saċerdot. Tarmix il-Knisja l barra s-saċerdot weġġek. Tarmix is-saċerdot ikollha s-saċerdot wieħed naqas u forsi skandalizzak fil-ħajja tiegħu. It-tieni ħaġa li nixtieq ngħid iżisti mis-saċerdoti aħna x'irridu nistennew l-ewwel qabel kollox. Li jkunu entertainers jgħodu jdaħquna, illi jgħodu jgħidulna dak li daq l-widnejna, illi jkunu popolari. Mis-saċerdoti iżisti nistennew li jagħtuna l-Ġesu, li jagħtuna l-kelma tiegħu. Ma nistennux li kollox jgħaddi li xejn mhu xejn. Le,
li laqawna mal-persuna tal-mulej, li għatuna l-fejqan ta' Ġesu, li għatuna l-Ġesu fl-Ewkaristija, għatuna l-kelma ta' Ġesu, li għatuna l-Knisa li jrid Ġesu eżistijaj, mis-saċerdoti dan għandna nistennew, li għatuna l-Kristu, u jekk nemmnu f'dan allura nħobbuhom. Minn kejja kollox? Fader, għandek xi attività ġejja nixtieq li tgħidilna daqsxejn dwarha. Iva sistin. U tina l-barka ħalli nagħlqu bil-mod. Nixtieq nistedinkom eżistijaj qabel ma nagħlqu dal-programm għall-laqgħa ta' talb li jmiss ejjew għandi. Ejjew għandi qed istedina l-Ġesu qed jagħmlilek mhux jien, imma jien qed nagħmlilek ukoll. Għax jiena wkoll iridek tkun qiegħed hemmhekk. Iridkom miegħi f'dan il-mument ta' talb. Iridkom tiċċelebraw, iridkom tesperjenzaw il-mulej. F'dan il-mument eżistija aħna nitolbu u l-mulej jaħdem. Ifejja, iħobb, jagħti tama ġdida, tant esperjenzi ta' nies qed jagħmlu dawn l-esperjenza ħajjin ta' Ġesu fi żminijietna li jistgħu jiġdu huma u mhux jien għalihom. Il-laqgħa li jmiss ħad tkun fil-15 ta' Mejju, il-ġimgħa 15 ta' Mejju, fil-Knisja ta' San Girgor ġewwa ż-Żejtun. Fis-seba' min nixtieq ikun hemm il-quddiesa, fis-seba' u nofs tibdalla, miftuħa għal kulħadd. Int min int għamilt x'għamilt, kontx kont fil-ħajja tiegħek, qed tgħix kif qed tgħix. Il-mulej qed issieden lilek issa ejja u ġib il-ħadd oħor miegħek. U l-mulej berek lilkom u l-familji kollha tagħkom. Fil-waqt li nirringrazzja lil Fader Hayden għal ispjega mill-isbaħ, grazzi Fader. Aha, jekk il-bimu rrit intaqgħu bħal dan bħallum ġimgħa sar nittant inselmikom. Grazzi. Come to your presence to sing a song to you, a song of praise and honor. All the things you helped us through. You gave a life worth living, a life in love.